Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Għadna f'dan l-Ispiritu tal-miliet, l-Ispiritu ta' dawn il-ġranet li jurina li Ġesu huwa d-dawl tad-dinja, dak id-dawl li d-dinja għandha bżonn u li aħna rridu nwassluh l-oħrajn. Kif inwassluh? Bl-imħabba tagħna. San Ġwan illum fl-ewwel ittra tiegħu waqt it-tieni qari, waqt l-ewwel qari jgħidilna Allu imħabba. U aħna rridu nwasslu lil Mulej Alla bl-imħabba tagħna lejh u għall-oħrajn. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra l-Alla l-imbirek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija Dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla jibnek il-waħdini der fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permezz tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu kif minn barra bl-għajnejn tal-ġisem. Għarafnieh aħna bħala bniedem għalina, ibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb u imwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax hu ħabbna u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Lilek qimu l-ġnus kollha Mulej. Lilek qimu l-ġnus kollha Mulej. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan,
biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Jinżel mill-muntanji slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu u jsalva l-fqajrin flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Tħaddar fihmu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf fl-art flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien x'kien niżel l-art mid-dajsa, Ġesu ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla m'għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Meta kien sar il-ħin ġmielu, resqu d-dixxipli tiegħu u qalulu dan post imwarrab u ġajilna ħafna u sar ħafna ħin. Ibagħthom ħajmorru fl-irtsizet u fl-irħula tal-qrib jixtru xi ħaġa x'jieklu. Iżdu weġibhom, għatuhom intom x'jieklu. Qalulu waħna se mmorru nixtru 200 dinar ħobs biex nagħtuhom x'jieklu. Imbagħad staqsihom, xi kemm għandkom ħobs? Imbagħad staqsihom xi kemm għandkom ħobs? Morru waraw. Meta saru jafu qalulu 5 ħutiet. Imbagħad ordnalhom iqegħdu lil kulħadd bil-qiegħda ġema. Fuq il-ħaxix aħdar u n-nies inxteħtet fl-art 100 u 50. U ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tal kisriet lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies qudiemhom. U qasam ukoll iż-2 ħutiet bejniethom ilkoll. U kulħadd kiel u xeba u ġabru l-bċejjeċ li fadal mill-ħobs u l-ħut u mlew 12 il-qoffa. U kienu 5,000 ruħ dawk li kielu mill-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Meta nħarsu lejn il-mera tirrifletti dak li aħna. Anke jekk ma nkunux irridu u ma nixtiequx, jekk aħna jekk kiena ta' statura ma nistax nippretendi li l-mera se tpoġġili statura oħra, mhux hekk? Allura ikolli nikkuntenta b'dak li qiegħed nara fil-mera. Imma nista' wkoll meta nħares lejn il-mera niddeċiedi li hemm xi affarijiet li jiddependu minni li nipprova nagħmilhom aħjar biex dejjem inkun aħjar għalija nnifsi u għall-oħrajn. Illum se nħarsu lejn il-mera li huwa Alla. Għandu ħafna mill-karatteristiċi tal-mera Alla l-imbierek. Ma tisimgħux jitkellem. Mhux se jgħidlek x'għandek tagħmel. Mhux se jisforzak biex tagħmel li jritu. Ma jekk inti tħares lejh u tara dak li qed jirrifletti int fih, tinduna li hemm
affarijiet li inti tista' tirranġhom dejjem għall-aħjar. Allu imħabba għalilna San Ġwan. U allura la jiena nħares lejn Alla li hu mħabba, jiena bil-fors irrid nimtela b'dik il-ħeġġa ħanejt waqt li nħares lejn Alla jien irrid inkun aktar persuna li nħobb. Inħobb bil-qawwa ta' Alla l-imbirek. Anke meta jidhru l-affarijiet diffiċli. Bħal l-isfida li poġġa Ġesu illum lill-Apostli. L-Apostli qalulu għaw il-bot silhom magħna dawn in-nies ibathom fl-irħula tal-qrib ħalli jixtru xi ħaġa x'jieklu għax issa sar ħafna ħin. U Ġesu jdur fuqhom u jgħidilhom għatuhom intom x'tieklu. Għatuhom intom. U din hija l-isfida li poġġa Ġesu lill-Apostli. L-Apostli konfondew quddiem din l-isfida. Kien għadhom mhux qed jirriflettu biżżejjed min huwa Alla għalihom li Allu imħabba. Ma fdawx. U allura kellhom dawn il-konfondiment u qalu ma ħana kif nistgħu nixtru b'200 dinar ħobs lil dawn in-nies biex jieklu biċċa. U hawnhekk Ġesu għamel il-miraklu. Meta anqalhom biex il-ftit li għandhom joħorġuh, jaqsmuh, imbagħad naraw x'jiġri. Alla l-imbirek jieħu ħsibu. Bl-Ingliż hemm frażi sabiħa ħafna. Do your best and God will do the rest. U din hija l-verità. Mela aħna rridu nirriflettu l-imħabba ta' Alla f'ħajjitna. U dik l-imħabba ta' Alla f'ħajjitna imbagħad tirrifletti bil-mod kif inġibu ruħna mal-oħrajn. Bla ma naqtaw qalbna, billi nħallu f'idejn il-providenza t'Alla, u allura jirrifletti aktar l-imħabba t'Alla permezz tagħna. Hekk ġara fil-miraklu ta' tkattir tal-ħobs. Deret il-qawwa t'Alla bl-għajnuna ta' dawn l-Apostli. Nitolbu l-Mulej li aħna dejjem inħarsu lejh mera tagħna, nirriflettuh f'ħajjitna ħalli verament bejnietna is-salta l-imħabba t'Alla. Għadna fil-bidu ta' din is-sena ejjew din tkun il-programm sabiħ li ngħixu matul din is-sena li ġejja fuqna. Mulej, ħallini nirrifletti lilek fir-relazzjoni tiegħi mal-oħrajn. Ejjew issa flimkien impoġġu quddiem il-Mulej Alla l-imbirek it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja Mulej, ħalli verament il-kelma tiegħek tkun li tħeġġeġ fil-ħajja tal-Knisja u l-Knisja kollha tirrifletti d-dawl tiegħek għall-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus ma jibżgħux. Ħallu jħallu d-dawl tiegħek li jkun id-dawl li tihom il-qawwa fit-tmexxija, ħalli jieqfu il-gwerer, il-ġlied, l-inġustizzji u s-seħħ il-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal dawk kollha li għaddejjin minn momenti diffiċli f'ħajjithom. Ħalli huma wkoll jarfu li inti qiegħed magħhom, inti d-dawl tagħhom, inti l-qawwa għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għall-irwieħ tagħna eżies li nemmnu li f'din il-ħajja ppruvaw kemm setgħu jirriflettu lilek fir-relazzjonijiet tagħhom mal-oħrajn u hekk issa igawduk għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll Mulej biex aħna nkunu dawl fid-dlam. Id-dlam ma nħalluhx jelibna imma nkunu dak id-dawl
li jirrifletti li hu id-dawl li huwa int għal bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna aħna nixtiequ u inti taf ix-xewqat tagħna li nkunu f'dinja aħjar, f'dinja fejn qegħdin nirriflettu l-imħabba tiegħek, għatina din il-qawwa u din il-grazzja bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej lidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs. Ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet mal-Ministri, mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu, ħalli ngħixu tassew fl-imħabba u d-dawl tiegħu għal xulxin. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil-min u ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi il-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa ta' dan is-sagrament biex waqt li nirċevuh minn għandek ikunu stess dan is-sagrament li ħejjina tajjeb għall-laqgħa tagħna miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana eħle sejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint
kif fis-sema hawn fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria l-Missieru liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekul titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek
il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
هي كل تتنت كيف في السماء كده في الأرض. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, سلم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, سلم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية كبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, سلم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, سلم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. سلم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Gloria amen. al-Missier u l'Iben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tana. Slim għalik. Lilek nejdu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Niftakru fl-erwi ħeżis taħutna, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina.
imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob qazza għalina. xeba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja talla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tal-aqda, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana mnisla minajr l-ewwel ħtija, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana ta' Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistroqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfien tal-erbieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.